Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Tredit skema ta' 15 miljun euro għax-xiri ta' vetturi elettriċi ġodda, skema li hija ffinanzjata mill-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza mill-Fondi Ewropej. Din l-iskema tħabbret waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Gvern bit-tema inwettqu flimkien mill-Ministru responsabbli mit-Trasport Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Din l-iskema għax-xiri ta' vetturi elettriċi tinkludi fiha muturi ġodda għal individwi privati, organizzazzjonijiet mhux governattivi, negozji u kumpaniji. Din l-iskema ta' għotja għandha tajn fix-xiri ta' vetturi elettriċi ġodda bilan li jitnaqqas in-numru ta' vetturi antiki mit-toroq. Lan ta' din l-iskema huwa li jintużaw aktar vetturi favur l-ambjent u aktar sostenibbli. Il-Ministru Aron Farrugia spjega li din l-iskema hija waħda minn kullana ta' skemi li Transport Malta se tkun qed tniedi biex tippromovi l-użu ta' vetturi aktar notfa. Il-Ministru Farrugia qal li fit-3 snin bejn is-sena l-oħra u s-sena d-dieħla se jkunu nataw 50 miljun euro li ġejjin minn fondi Ewropej. ċet noffru ċertezza u stabilità lil familji Maltin u Għawċin li għandhom ħsieb li jiblu l-karozza u jixtru waħda elettrika. Tajna 15 miljun euro ta' grants is-sena l-oħra, qed nagħtu 15 miljun euro din is-sena u qed ngħidulhom minn issa li ħajkollhom 20 miljun euro is-sena d-dieħla. U allura ċertezza l-familji li jixtiequ jiblu karozza. Imma qed nagħtu wkoll ċertezza u stabilità anke lin-negozji, l-importatura tal-karozzi illi ovvjament jistaqsuk jekk hux ħajkun hemm il-grants anke għax ikollhom bżonn jistokkjaw. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li din l-iskema li ġejja minn fondi Ewropej u permezz tagħha jitnaqsu l-emissjonijiet mill-vetturi u semma li s-sena l-oħra permezz din l-iskema kien hemm aktar minn 1200 applikazzjoni. Dik hija triq quddiem għandna targets x'nilħu bħala pajjiż imma mhux għat-targets biss għax nemmnu fiha u l-fondi Ewropej ħajkunu parti importanti biex inti li qiegħed id-dar inti li trid tixtri karozza ġdida ħajkollok dik il-possibilità li l-Gvern jgħinek biex tkun tista' tagħmel dik il-qalba u tixtri wkoll vettura illi ma tħammitx. Din l-iskema hija miftuħa għal dawk il-karozzi li nxtraw mill-bidu din is-sena u aktar informazzjoni tista' tinkiseb fuq www.transport.gov.mt.